Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. L-lumma għanna fotografu renomat ħafna u Malta u anke internazzjonali, René Rosenio. Astaf tajda? Rosenio, kienet ħataħelli. Mela, René, inti fit-2004, eżattament fil-15 ta' Mejju, ħanfakrek għax inti nżejt. Totalment, għax ideja. Kont ħadd setta ritratti li fl-opinjoni tiegħi, jiena nara ħafna ritratti ta' UFOs, li fl-opinjoni tiegħi huma l-aqwa setta ritratti mhux Malta biss, ġifieri qed ngħid internazzjonalment huma l-aqwa setta ritratti li qatt rajt ta' UFO. Tajjeb. Bis-serjetà ngħidlek huma li għandek għandek sitt mhux ritratt wieħed. Allura inti qed taraħ minn angolu differenti. Tiftakar dik il-ġurnata x'kien ġara u kif maħtu? Niftakar jien dak iż-żmien kont naħdem mal-Gazzetta. U kont qiegħed l-offiċċju tagħna li huwa lej San Juan u kont assenjat biex imur ta' għadni niġbed logħba futbol. Bħal ta' kun nar ta' ħadd dejjem tmur tiġbed il-lob. L-iktar ħaġa li kon nogħbod fil-karrier tiegħi ġurnalistiku dejjem il-ground. U niftakar kif tlaqt mill-offiċċju għad ħanaddes għad-dar kon noqgħod iswieqi biex inġib xi batteries. Ġbart il-batteries u qbattila San Juan ta' fit-lejmenzija. Fejn u għatjena. U ħammur lej ta' għali. Vodri ħanaqsam San Juan kollu, mbatt ħanaqsam minn Naxxar, mbatt ninżel San Juan, noħroġ kon naqsam. Il-wiet najlu il-wiet. Flok nieħor mejnus, dejjem kon naqsam ma' dak iż-żminijiet. U nara xi ħaġa fuq Bay Street dak in-naħat kienet. All right, għax minn Sal-Ġiljan l-ewwel ma bdew jarawha. Kienet fuq in-naħa ta' Bay Street. U jiena l-ewwel ħin li rajta kont ħirex minn ġoswiqi u rajta fuq din naħa tiegħi. Tlajt it-tra tal-menzija kollha. L-ħwa. Parkjajt fil-ġemp u ħriġt il-kamra li kelli dak iż-żmien. Issa dak iż-żmien xorta kienet kamra diġitali. Kont ħanajlek diġitali. Fakar nis-sena 2004. 2004. Aħna konna l-ewwel gazzetta f'Malta dak iż-żmien li nisbiru tagħti kollha diġitali, mhux bil-film. Kelli l-vantaġġ imur il-ground jien naf nagħmel kwarta. Għax nista' nħares lejn il-screen mela l-balluna għandi ara. Għax inti bil-film taf kif inhu. Mhux hekk. Ma tafx jekk baċċi l-gowl, ma tafx jekk baċċi l-ballun. Tiġbed xi 3-6 films konna niżviluppawhom anyway. Biex toħroġ ritratt wieħed jew tnejn. Allura kun tajjeb tal. Kenna first generation kamera li kienet Nikon DX1. All right, id-DX1 naflemi. Għada għandi sal-lum il-ġurnata mimlija moffa fuq ix-xkaffa hemm li kienet minn għalija xi 1.2 megapixel jew 1.4. U ma kienx tiġbed raw. Ovvjament, għeddin nitkellmu kien tiġbed JPEG u JPEG u TIFF. Dik kienet it-teknoloġija ta' dak iż-żmien. U insomma, u jiena bdejt nara dil ħaġa ma nafx x'inhi u ħriġt il-lenti dak iż-żmien kelli l-400 mm fuqi. Dik rid tinsaqsijlek, kienet crop sensor, nimmaġina. Hija crop sensors dak iż-żmien crop sensors biss kienu l-kameras. Full frame ma kienx hawn, 400 tiġi 600 times 1.5. Eżatt. Times 1.5. Mela jiena la konsej il-ground b'kombinazzjoni kelli 600. Żgur. Issa, il-problema kienet li għal-gazzetta inti m'għandekx għalfejn tiġbidhom 1.2 megapixel, kont tiġbidhom xejn inqas. But the resolution mhix the best li kellha l-kamra għal dak iż-żmien, kienet tan-nofs. Issa kellhom il-ġurnata ta' finti, inti tifhem daqsi jekk mhux iktar minni fil-megapixels. I mean, kamra llum 40 megapixel taf tiġbed 20, taf tiġbed 12. Mhux hekk, eżattu. Skont inti l-użu tiegħu. Għal-gazzetta inti qatt m'għandha bżonn high-res. X'tambija mela. Għax pratikament gazzetta tistampaħħa 72 dpi ta' jiena gazzetta għandi.
Eżatt. Jien għandi il-gazzetta oriġinali tal-cutting għad għandi ġifieri. Jien naħseb laqas għandi jiena stess. Le għandi jien, għandi il-cutting tagħha, ma mbagħad meta bat l-ritratti inti diġitali. Anke Mirko ġifieri. Sajjan. Issa. Għajna ċassati għax id-dettal li fihom ir-ritratti versus il-gazzetta. U enormi, dak iż-żmien il-printing ukoll ma kienx bħallu. Per eżempju, fuq il-gazzetta miktub Marki Homer. Jien fuq il-gazzetta, r-ritratti ta' fuq il-gazzetta, l-aħmar ma rajtum kien. Mhux hekk. Ir-ritratti li bat li inti, dak iċ-ċirku taħt. ċirku aħmar taħt isu nar. Idur. U li għandek. Dik rrid tinsaqsik. Dika li għandek l-aħmar x'kien. M'għandix idea. I mean, ovvjament iket il-bot minni. Ma kien l-ebda ħoss. Manka li kiku tagħmel ħoss naħseb jiena ix kienet il-bot kienet. Problem interessanti li jiena abbandonajt il-logħba futbol totalment. Però għax kelli l-faċilità għalhekk bdejtlek bl-argument li aħna kellna diġitilu mhux film. Għax il-fotografija bil-film kelli jkun hemm il-bidu sal-aħħar. Qed nista' nirriskja nasal it-tieni ħaf. Sewwa. U bqajt insuq magħha triq kollha sa Rabat u sa Ħaddingli. U jien wasal Dingley Cliffs, għad niftakar dak iż-żmien kelli Renault 5 bajda minn dawk l-antiki. Għad niftakarha sal-lum il-ġurnata. Niftaħt il-biba Dingley Cliffs u jibaqgħet sejra isek lejn filfla lejn il-Libja lejn dak in-naħat. Issa min jgħid li pereżempju kienet Belun, intik l-eżempju. Li kieku kienet Belun tibqa' tiela jew tinżel, tibqax l-istess u timxi eżatt linja dritta minnaħa għannaħa ta' Malta. Le, li kieku kienet bużżieqa bil-helium, peress li l-helium meta jilħaq ċertu altitude l-atmospheric pressure u anke l-kessa. Jistabilizza u jibqa' jimxi isu linja. Ġifieri l-helium hekk jagħmel. All right. Imma li rrid tinsaqsik jiena, bdiet tispinja ddur fuq an-nifisha. Mhux iddur fuq an-nifisha, però jekk forsi tista' b'xi mod turi ritratti waqt dan il-podcast ukoll. Tara li jiena għandi angli differenti tagħha, u di daqqa ċatta, daqqa la ġemba, daqqa totalment la ġemba side view, u daqqa wiċċa l-isfel. Vedet tara biċċa ta' fuq ir-ras tagħha. Spinning on itself, xejn minn da. Vodi tkun oġġett out of control, ngħidilha jiena xi ħaġa li. Tifhimni taqbad tispinja wieħedha. Tkun bużżieqa kienet tispinja. Eżatt. Jien analizzajthom ir-ritratti. Għandi raw files, meta ngħidlek raw files ma jfissirx li huma raw. Huma tif. Li huma unedited, vodi li kif ħarġu mill-kamera bil-file name DCS 001 and so onwards. Dak għadhom kollha għandi, għax ovvjament għadhom qatt ma żammejthom, vodi jekk jien nixbettix illum il-ġurnata, illum wara 6 ijiem 10 ijiem ir-raw files inħassarhom. Ma nteb bżonn dak l-ammont ta' files biex iżżommu Malta xejn, però dan huwa l-unika ħaġa li ġbit f'ħajti li il-unedited photos biex ma nsejjaħilhomx roħx dak iż-żmien kien differenti. Żammejthom kollha. Sekwenza għandek ritratti kollox. Ma nafx ta' x'inti li bat li 6. Li editjajt u żammejt 6. Probabbilment is-sekwenza li ġbit kollox forsi jkun hemm ma nafx 15-20. Nimmaġina. U tara taħt tagħha vera interessanti, tara dik il-linja orange qiegħda ddur. Hekk. U vera bright kienet. U interessanti dak l-ewwel ħin li mlaħta di. It was emitting its own light. Mhux reflected. U da din nitkellmu l-futbol dejjem kien jibda. Qegħdin nitkellmu Mejju. Għas 6:30 kien jibda. Ma dan il-fatt ittieħed bej l-44 minuta l-5:30 dak in-naħat u nkun tilaq mid-darb il-kwiet. Sewwa. U kien hemm xi ħadd li naf minnu, sallum il-ġurnata nara għandhom kumpanija tal-laħam u naf minnu bħala familja li joqgħod fil-mensija u kien jaħsel karozza barra. U jgħu nġbet il-fuq għatlu, ma konx nafu dak jmin, għatlu tara bħali jint, ħares lejek, għalli dik xini, tlubu, u bħja ħares lejek, u bat iza kif qabżet lejn San Ġwan baqat sejra kif għatlek li direzzjoni tal-Rabat, bħajt nsuq waraja, u nġbet kem nisna ritratti minn angoli differenti. Nadin nitkellmu fl-2001, so Washington rate id-data, skuza. 2004, skużani. 15th May. Bodi nitkellmu hawnhekk 21 sena ilu. So, dak iż-żmien ma kienx hemm il-Facebook. U social media fejn uploadjhom. Bodi li kieku dak iż-żmien uploadjajthom issa fit-2025, eżempju, in-nies jaqlawlek it-tamal. Għadhom jaqlawlek it-tamal sal-lum. Fuq kollox. Però il-problemi hija l-injoranza. Il-Times of Malta l-lum dal-għodu
raġaw ix-xerjaw l-intervista tiegħi li għamlu li t-telet darba li xerjaw, għax l-lum dal-għodu rajta. Tittara l-kommenti ta' n-nies, issa dawn huma l-istess nies ta' ġifieri li ħafna minnhom imorru il-knisja, imorru jitolbu qoddim oġġett li qasjafu x'inhu ġifieri. Ma fux xinu tajjir. it-tajjira. U fuq xinu l-argument għax ma. UFOs u aliens intervistawni ta' Times waqt l-event li n-organizzaw. U jiena Rene, jiena għat f'ħajti għat ma għamilt statements. Ġiviri jiena jekk issaqsini l-opinjoni tiegħi. Iwa jekk nemminx jiena ngħidlek jien ma nemminx jiena naf. Jeżistu. Però jekk issaqsini x'inhuma jien ngħidlek jara jien antik daw il-possibbiltajiet kollha. Però waħda mill-affarijiet li l-inqas li nirrejtja hija li huma extraterrestrials. Bħalma jaħsbu ħafna nies. Jien dik hija anti l-aħħar tiegħek tiegħek. Ejwa l-aħħar idea tiegħi hija biex qed ngħid ma jistax ikun. X'jiena ma naf xejn. Ħadd ma jaf xejn. A handful of people jafu fid-dinja x'inhu dan il-fenomenu u ngħidlek laqas jafu kollox. Imma jiena qatt ma nagħti statements, imma n-nies hemm barra. Kif ġudikawk? Kieku post jgħidhom dawk ir-ritratti inti, tax kienu jgħidu René miġnu. Ħankun nismijak kif joħroġ dan il-podcast għandi ħsieb li fl-aħħar nippubblikhom fuq social media l-ewwel darba. Tajjeb. Ovvjament ħanistenna l-kummenti u hekk. Li ħaġa interessanti hija l-ignorant, skużani nuża l-kelma l-ignorant. L-ignorant mhux kelma kera. Divili ġidiet. Meta tgħidlu UFO, mill-ewwel ma jgħidlek alien. Eżatt. Mela ġallu ewwel żball. Eżatt. UFO taf xi ġifieri, taf x'inhi. Eżatt. Unidentified. Flying object. Eżatt. Podrina ġbit UFO. Ma lebda mod. Taf x'inhu xi ġbit. Lebda mod min qed ngħid. Unidentified. Jekk kienx xi ħaġa li naf x'inhi, ma naf x'inhi, imma min ma jifhimx jew min jipprova jgħid li jifhem u vera fucking ma jifhimx fil-kazz. U jgħid, "Illa tiġbed l-aliens." UFO ma jfissirx li inti rajt spaceship, ma jfissirx li inti rajt alien, inti rajt xi ħaġa li hija unidentified. Ma tistax tispjega. Fir-realtà, jien dak iż-żmien kelli ħabib tiegħi jaħdem il-control tower u kont ċempilt. Għatlu ismatlu dan il-ħin sa dak il-ħin, għatlu jien għandi dawn ir-ritratti. Għatlu għandkom xi ħaġa fuq ir-radar u hekk. Għalli le ta' għalli kieku naraw għax aħna fimni flights kollu deħlin u ħerġin, għalli kieku żgur rajnija. U again dak iż-żmien ma kienx hemm WhatsApp u batlu ritratt wieħed by email niftakar. U battu dak ir-ritratt wieħed meta kien għaddej minn fuq ta' qali. Dak in-naħta ta' qali sejli ir-Rabat għax kien l-iktar post viċin għall-airport. U għalli le ta' għalli probabbilment ġibellun jew xi ħaġa hekk. U hija whatever ixini. U ovvjament ippubblikawhom fil-gazzetta u stennejt naqbak lex minn nies. U nintaqa' ma' nies miexin il-belt, illa ġbit UFO. Aħseb wara llum il-ġurnata li kieku. Illum hemm iżjed acceptance, l-ewwel nett anki ħanajtek thanks to this podcast ukoll li qisu qegħdin nagħmlu naqra awareness. Jien apparti minn hekk, jiena mmexxi l-grupp Kuntat UFO Malta għand il-paġna wkoll. U l-ewwel darba li ppubblikajthom dawk ir-ritratti dik il-gazzetta ġifieri, il-cutting. Hija mill-cutting tiegħi personali xi sentejn ilu. U kont ittegjajtek, imma ovvjament ma tkunx tiffollowja l-page. U jien niftakar ġifieri meta ġara dal-każ tiegħek hawn ta' meta rajt dal-UFO, jien kont diġà noqgħod San Ġwan, kont ili noqgħod 3 snin San Ġwan. Jien ma rajtux kont. Kontx rajtu. Però niftakar xi ħadd mit-triq tiegħi, ġifieri fejn noqgħod jiena, kienu għaluli, għax kienu jafu li jena għanajtek ninteressa ruħi f'da s-suġġett. Appassjonat, dak iż-żminijiet ukoll. Ija, ma jien minn dejjem. Jien kelli 9 snin, meta kont ħanajtek nirriċerka fuq dan il-fenomenu. Imma l-lum din hija xi ħaġa li inti għarrajt tajli tistudjaħ il-fenomenu, nistudjaħ mill-wej tiegħi, ma m'hemm l-ebda ħanajtek scientific background, it's pseudoscience. Sawa. Imma dejjem kont interessat u jien ħanajlek René, ġifieri minn meta kelli 9 snin sal-lum il-ġurnata, l-opinjoni tiegħi fuq dan il-fenomenu biddilta miljun darba. Ġifieri kieku saqsejtni daqs 5 snin ilu, x'taħseb li hu da? Qabli kont ngħidlek extraterrestrials. Illum għandi idea oħra. Li huma?
Mela hemm possibiltajiet li jekk aħna jekk il-bniedem javvanza l-qoddim, mela aħna nafu li time travel hija possibbli on paper. Sewwa. Time travel bil-mod li you can warp time. Eżatt. Dik xi ħaġa li studjajt daqsxejn fuq għamilu xina wkoll. Lex in-nies jaħsbu jo time travel li inti tista' tmexxi l-loċ il-qoddim u tiġi f'dak il-post fir-realtà huwa the way you can warp time. Eżatt. Warping time li hija it's proven, ġifieri mathematically speaking it's proven. We just like the engineering. Allora jista' jkun li dawn huma projections mill-futur tagħna. Tagħna stess illi aħna qed niġu lura fil-passat. Dik waħda mill-possibiltajiet. Hemm possibilità li dawna huma entitajiet illi dawk illi aħna naraw fil-Bibja. Angels and demons. Illi dawk kienu qabel id-dinja, qabel l-univers, qabel kollox. Sewwa. U aħna lihom biex interaktjaw magħna jieħdu forom ngħidlek familjari għalina biex inti tkun tista' tinteraktja magħna. Sewwa. Aħna lihom jiena naħseb li aħna xi żu. Jekk mhux żu, aħna Disneyland inħobb nuża l-kelma, aħna entertainment. Iżda qed tara soap opera. Jew inkella reality show illum il-ġurnata. Ħrabt ħafna fuq għadi. Ija, ħrabt. Ħanajlek. Once you start digging, you go down the rabbit hole. Per eżempju oħra, Rene. Jiena daw li jgħidu ghosts u mhux ghosts, għalija, m'hemm l-ebda distinzjoni bej ghost, alien, UFO, tajli fl-ma sens. Jien naħseb li jeżisti fenomenu wieħed, dawk l-entitajiet li semmejtlek. Sewwa. U daw b'xi mod jidru lill-bniedem b'tali mod biex jitnejku bih. Jew biex iwasslu messaġġ, jew biex jimmanipulaw il-futur tagħna. Dana jekk taqra anke pereżempju stejjer bibliċi. Sewwa, tibda tara stejjer pereżempju ta' Tobit. Diġà semmejta darbohra fuq dan il-podcast illi derlu dan l-anġlu talbu jagħmel xi ħaġa għamilha biex 3000 sena wara biex xi ħaġa li jagħmel Tobit 3000 sena wara ġara xi ħaġa oħra x'imkien ieħor parti oħra tad-dinja. Fimt ġifieri timmanipola l-futur. Issa qed tajtina nista' nimxi ġimgħa l qudiem naqra x'inhu ma numbers of Super 5 nerġa' niġi lura. Bravo. Nilagħbhom inqassam dak in-numru kollha fuq Facebook kemm naf nies. Kulħadd jerbaħ il-Super 5 u you bankrupt the system. Eżatt. Ekku. Però still nemmen li hemm setta regoli li dawn ma jistgħux jindaħlu f'dak li jistgħux ibidlu it-trajectory tad-dinja, però they nudge. Għan emmen li dawn huma entitajiet li jeżistu, ħalli ma nużax il-kelma jgħixu, jeżistu f'dimensjonijiet oħra li aħna ma nistgħux narawhom għaliex għax aħna more dense id-dimensjoni tagħna hija three-dimensional. Forsi huma jgħixu f'dimensjonijiet jew jeżistu f'dimensjonijiet ikbar. Sewwa, fejn il-vibration tagħhom hija aktar ħanajtek iktar fast. Aħna ma narawhomx. Fimt? Sorry, slow. Aħna ma narawhomx. U ma nħossuhomx laqqas. Imma hawn min nemmen li hawn min jittjunija ġo dik il-frekwenza dawk li ħanajdulhom hekk issejħilhom mediums illi jistgħu jarawhom dawn l-affarijiet. Jarawhom jħossuhom ikellmuhom. Eżatt. Lejn darba kien esperjenza ma' medium, ma kienet kera. Kompli. Però nemmen, għax hawn min jaħseb, jew hawn min jgħid illi daw il-ħorsien, ħansejħulhom il-Malti jgħidlu ħares, ghosts. Dan huma relatives li huma mejtin. Jien dik ma nemmenix. Ma taħsibx? No. Jien nemmen li dawk huma projections ukoll minn dawn l-entitajiet. Nustra. U l-medium qed titkellem ma' dawn l-entitajiet qegħdin jilbsu l-maskla ta' in-nannu tziju il-bużnanna biex jaddilek il-messaġġ. Again, fuq dik il-raġuni li tajtek l-ewwel biex jinfluwenzaw. Nasekku. Interessanti, ja? Hekk nemmen jien. Qatt ma ħsibta minn dik il-perspettiva. Jiena kieku kellek tgħid li jekk nemminx jew le li hawn aliens idur magħna ma naħsibx nemmen. Però
xin taqbad ħares l-barra. Biex bidda l-axħar jina qbad nistudja ħafna fuq xemmen barra. Naqta sijat sħaħ nistudja u naqra u tajt 1 million galaxies. Aħna galaxy wieħed. U f'kull galaxy per eżempju jista' jkollok 200 million planets. U f'kull galaxy jista' jkollok ammont ta' suns, ammont ta' moons. U titbetejt, u maċċi tara is-size kemm vera maħna xejn u id-dot tagħna hija farka in the whole system. Impossibbli li aħna biss. Impossibbli. Però ovvjament wieħed istemillek ħafna argumenti fuq ir-reliġjon kif aħna ġejna ikkreati fuq din l-art u fuq din-dinja. Jien xi kultant naħseb li jien għandi t-tir tiegħi forsi xi bażwija wkoll. Nibda nara ħafna affarijiet impitrin fi knisja, fi knejjes ta' anġli niżlim mis-sema. U mbagħad nibda nara ħafna studju li jsir li saru fl-Eġittu pereżempju fuq il-pyramids u l-istess fil-Mexico, kollox niżel mis-sema. U tibda tagħmel isek tgħid imma jista' jkun allura dawk li vera krjawna huma dawn l-istess nies li aħna qegħdin naraw ġej. Ifhimni, it's something li inqas mind-boggling. U inqas ma tkun taf nagħtibha ħjar xi kultant, just live your life issa aħna qegħdin hemm xejn. Di jgħidu li ħafna, li ma naħsibx fuqhom ta' dawn l-affarijiet li ma jinteressawniex. Jien jinteressani. Però hemm limitu. Hemm limitu kemm tista' tkun taf fid-dinja. Pereżempju bħalissa l-Amerika għaw di ġdida USO smajbija. Mhix ġdida ta' ma dal-aħħar ħafna push fuqha li jaraw oġġetti taħt il-baħar traveling at speeds of 800-900 miles an hour taħt il-baħar li l-lum il-ġurnata aħna manna l-ebda teknoloġija. USOs idin jiduru unidentified submersible objects. Xi taħseb fuqhom allura dawn inti? Ara. U suġġetti dal-aħħar ma nafx, ovvjament fuq Facebook ħabba l-algorithms iktar ma tara minnhom dejta l-għalek. Per esempio, jiena Facebook tiegħi palissa mifquh bit-triaj Atlas. Għax iktar nara videos, imma insomma jien komplu fuq l-underwater, x'taħseb fuq? Li ara, dawn huma l-oġġett minn ħafna riċerka li saret, ġifieri u minn ħafna sightings li saru. Huma transmedium. Il-transmedium tfisser li jistgħu. Ħanajdu nużaw il-kelma itiru. Issa, by the way, il-kelma UFO illum il-ġurnata ġiet replaced minn UAP. Illum m'għadix unidentified flying object għaliex għamilt enfasi fuq il-kelma flying. Għax technically speaking, to fly, inti trid jew lift, jew push. Xek. Sewa? Ġwienaħ. Eżatt, ġwienaħ, motor, impellers, ġettijiet, whatever. Daw m'għandhom xejn minn daw. Mela technically speaking, they're not actually flying. They're defying gravity. Eżatt, issa anke dik oħra. It's either they're defying gravity jew inkella kif naħseb jiena, they exist in time, in space time. Jiġifieri qegħdin jokkupaw ħanajtek l-ispazju fid-dimensjoni tagħna, però qegħdin jikkreaw pocket fid-dimensjoni tagħna. Immaġina da kollu aħna qegħdin ngħixu ġol ilma, jew ġeli. Jiena kien ħobb insejħilha ġeli. U inti għamilt air bubble ġol ġeli. U inti qiegħed hemm tiflowt jerġu dik l-air bubble. Issa, forsi ġeli naqra ħanajtek hija eżempju naqra bażwi, immaġina bużżieqa ġol ilma. Bużżieqa ġol ilma tista' timxi bl-speed li trid, m'hemmx drag, għaliex għax inti din. Protected. M'hemmx drag fuqha. Fl-arja, sonic boom kif ma jagħmilx. Meta inti kif taqbes ċertu speed of sound, tisma' is-sound barrier tinkiser bum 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 kull darba. Kif daw ma jagħmluhiex? Mela teknikament daw they're not actually flying. Mela they're not actually flying, daw jistgħu jgħaddu minn ġol ilma wkoll. Mingħajr ma jkollhom id-drag. Ma temminx fuq din it-tieri li jgħidu pereżempju taħt il-baħar? Human race knows more about space than we know about our oceans. Din hija fatt li aħna nafu. Għamilna ħafna iktar studju xem fuqna
u bħala studju tal-baħar minn għalli qegħdin taħt il-5%. Vera. Wadri tara ħafna passjonati f'dan is-suġġett li jgħidulek għax il-UFOs dejjem jitilgħu minn taħt il-baħar minn John Lakes, hemm xi Lake Montana pereżempju, ma nafx. Hemm ħafna stejjer tagħha li jaraw spacecraft tal-għajn riżlin, ovvjament wieħed jemmen wieħed ma jemmenx. Ma taħsibx li forsi hemm din oħra, jien ma nemmenx, hemm qed nitfaħħilek hekk, li hemm din oħra taħt dal-baħar hemm postijiet fil-baħar li huma fondi daqs l-Everest u iktar, bidin nitkellmu 3-4 miles. Unexplored. Li hemm din it-teorija li ġejjin minn taħt il-baħar ngħidlek iwa. Hemm ħafna stejjer li qed jiġu minn taħt il-baħar ġifieri. Hemm min jgħidlek ukoll minn the dark side of the moon ukoll. Ġifieri minn naħa l-oħra x'dan qed insiex il-qamar aħna ma narawx in-naħa l-oħra. Kieku jiena kont aħna ma narawx imma satelliti jaraw. Eżatt, imma s-satelliti minn qed jikkontrollhom. Mhux aħna. Fimt, mhux jiena u inti. Għandana tinsiex, l-Amerikani u anke Russi għandhom widnej u għajnej taħt il-bahar ukoll. Sewa? Ġifieri qatt ma ġew jgħidulna isma' taħt il-bahar hemm din u hemm din. Issa, li jeżistu jew qegħdin jgħixu taħt il-bahar ngħidlek il-lejwa. Però kienu minn dejjem hemm ngħidlek le. Ma naħsibx li possibbli li kienu dejjem hemm. Għax ħanibdew minn dil-biċċa xogħol jekk humiex actual nuts and bolts, technical objects, jew inkella they're more consciousness driven, they're more spiritual. Kieku kienu spiritual kif naħseb jiena, hija possibbli li daw jistgħu morru kollhom kien. Imma f'they're actual nuts and bolts, sewwa. Per eżempju, ritratti li ġbett inti għalija naraħ wisq nuts and bolts. Fimt? Oġġett teknoloġika, mhux orb. Xieku rajt orb, all right. Jista' jkun minn kollox. Imma l-oġġett jidher li metalliku, fimt? Is-sinti qed tajli dak iċ-ċirku l-aħmar tem taħt kienet idur. U bright. Hekk. Dak iż-żmien ma kienx drones. Allora, għalija aktar qed nara li huwa oġġett teknoloġiku. Allora mbagħad nibda ngħid imma jekk huwa oġġett teknoloġiku ġie manifatturat. Palma tiġi manifatturata karozza, mela x'imkien hawn fabbrika. Naqblu. Mhux hekk. Għax inti hawnhekk qegħdin ngħixu ġo dinja, ġo univers materjali. Biex tagħmel dan il-mikrofon. Xi ħaġa qed tiġi wadri mibnija minna stess. Self-replicating. Pereżempju Area 51. Taqra kemm taqra u ħafna nies li issa din jitkellmu ħarġu minn hemmhekk. Qegħdin jgħidu x'raw x'marawx u li t-teknoloġija Amerikana qed tipprova tirreplika il-UFO li jgħidu li hemm ġew. So jista' jkun li aħna qegħdin nippruvaw nagħmlu li jagħmlu huma, jekk dejjem jeżistu aliens, jekk dejjem jeżistu UFOs, jekk dejjem hemm UFO ġew Area 51, jekk dejjem vera aliens ġew Area 51. Daħna d-poġu hypothesis. Zammu kollox mistur f'dan il-post, in Area 51 mort darbtejn. Ejju, inti rajtu l-video tiegħek. Mhux ġewwa toqrob viċin kemm jista' jkun. Tarhom ġejjin. Signs kullum kien f'nofs id-desert imma ġinti ramel biss u tara sabilli American Military Controlled Area you'll be replika tagħha dik it-tabella l-garaxx you'll be prosecuted bla bla bla. U inti id-dritt li jisparawlek hemmhekk. U inti rajt video ta' Amerikan milux li morru off-road trial bil-moturi u daw ġew jiġru warahom ġew SUV u jisparaw flajru eddum li joqtlu, da kellu l-GoPro tifilmja kollox fuq rasu u dal-video marvaj il-vodri dal-panik kollu. Jekk m'hemm xejn, għax military bases mal-Amerika kullum kien hemm, promot indawwallek argument totalment differenti u nafet naġġillek fuq għadjem għax darbatlek ħaġa u saħnajlek ħaġa oħra. If it's so secret, għalfej Google Maps turik in dettal kull hangar, kull shit fejda. Ħanajlek Area 51 fil-1987 kien hemm Bob Lazar, Robert Lazar, illi kien jgħid illi kien jgħix Madonna, kien jaħdem hemmhekk. L-intervisti tiegħu daw kollha rajthom qed tgħidli. Wadri I'm familiar to this subject. Kien semmi Area 51 u speċjalment S4 għax dak huma kienx jaħdem ġo Area 51
Area 51 edha ġo Groom Lake enormi. Ejwa, naf. Hemm section jgħidu la S4 li edha 3 bibien isom hangers, mhux isom hangers ġo muntanja, side of a window. Da meta ħareġ fin-1987 jgħid d-diskors kollu, ħadd memnu, kulħadd jgħid bullshit. Dak iż-żmien kien hemm dak il-ġurnalist George Knapp li intervistaħ u l-ewwel rid jibqa' anonimu beda jgħid li jismu Dennis, li Dennis kien is-supervisor tiegħu, u ħafna minn da shit. Li mbagħad induna, anzi bil-parir ta' George Knapp qal isma' jekk turi wiċċek inti. Għandek il-kredibilta aktar mill-li tajt. Apparti mill-li għandek il-kredibilta, inti meta inti tkun whistleblower turi wiċċek hemm barra, jekk joqtluni lili, mela allura dak li qed ngħid huwa verità. Mela issa ġara, ma jiena tnuri wiċċi. Jiena mhux ħana ma suwiċidju. Sewwa daw kollek jgħidulek, jiena m'iniex ħana ma suwiċidju. Jekk joqtluni, jekk immut jiena, sinjella qatluni. Mhux suwiċidju kif jgħidu li jagħmlu. Eżatt, li hemm ħafna minnhom illi jgħidu li daw walla jbirek. Walla jbirek kull min jibda jitkellem, walla jbirek bil-suwiċidju. Jew nkella jtajruhom karozza. You went missing. Li kien hemm wieħed għaddew minn fuq 3 darbit bl-istess karozza immaġina da whistleblower. U da Bob Lazar meta beda jsemmi Area 51 u beda jgħid xraw x'marax ra 11 il-wieħed, mhux wieħed. U jgħid li beda jaħdem fuq wieħed minnhom, wieħed partikolari li jsejjaħlu l-sports model. Mirku għandu wieħed żgħir fil-uffiċċju tiegħu għandu 3D printed. Jiena nemnu li ra xi ħaġa il-Bob Lazar. U nemnu emmintu dak iż-żmien Area 51 u S4 ħafna minn da shit. Għadda ftit ta' żmien. U dak kollu li qal it was all proven. Astra. All proven. Google Maps bdejna naraw Area 51. S4 baqgħu jinnegaw li teżisti. L-lum il-ġurnata ejwa, l-lum teżisti S4. U kważi ġifieri. Jekk id-daqshekk top secret, kif iħallu sistema bħal Google Maps li Google ovvjament tiġi taħt il-kontroll tal-Amerika xorta? Jien naħseb li peress li Google Maps hija privata, naħseb li ma kellhomx option oħra. Naħseb li hawn xi kumpanija ġol-Amerika li hija teknikament mhux kontrollata mill-gvern, jekk iridu. Le, 100%, daqskemm mhux Malta wkoll. 100%, bdiet ngħidlek li jkun hemm xi ħadd jgħidlu isma' skanja kemm trid imma dik il-biċċa xejn. Ejja, tagħmilha airbrush do bħalma hemm fuq postijiet oħra ġifieri, iva nemmen ukoll. Però ma jfissirx laqqas illi Area 51 hemm il-UFOs, għax jiena llum il-ġurnata nemmen illi kieku kellhom xi ħaġa l-Amerikani vera u nemmen illi għandhom xi ħaġa u llum qegħdin joħorġu l-whistleblowers illi daw qegħdin taħt proprjetà privata. Lockheed Martin, sewwa ġifieri hemm Raytheon, hemm ħafna kumpaniji, Boeing, fimt? Naħseb illi it's not wise illi iżżomm oġġett bħal dak ġo post wieħed. Jien hekk naħseb. Isek qed tgħid ma żommx your eggs in one basket. Eżatt. U inti taħseb li hemm facilities oħra hemm mad-dinja. Jien hekk naħseb. Illum qegħdin joħorġu l-whistleblowers ta' li temminhom ma nafx. Imma dawn ikunu highly decorated people ġol-armata, sewwa. Li jekk inti tinqabad illi qed tikdeb mela dan inti għandek omrok ġewwa waħda. Apparti mill-li għandek omrok ġewwa, inti qed titlef il-decorations kollha, ħanajtek il-passat tiegħek jiġi kkanċellat letteralment. Għal xiex biex toħroġ hemm barra. U tajt xi ħaġa li mhix vera. Fimt? Taħseb li kieku jiena ħanagħmel għad il-biċċa xogħol. Le jien rajt nies kbar li kienu jaħdmu Area 51 u qalu I'm all out, ħanitkellem fuq dak li rajtu kollox. U ngħid imma persuna bħal da li għandu karriera fil-militar ta' 40 sena. Kif għat li inti fully decorated, nafx kemm il-badge u kemm x'mandux. U joħroġ jitkellem fuq xrax marax, tajt allura dak id-dib. Da jista' jisfa' il-karriera tiegħu kollha. Down the fucking drain. Għal-gidba? Għal xiex. Bodi xi ħaġa bil-forsi jkun hemm ġew. 100%. Where's there's smoke, there's fire. Sewwa. Issa, jiena għalhekk għatlek fil-bidu meta saqsejtni jekk nemmin, jiena għatlek jiena mhux nemmen, jiena naf fiċ-ċert. Li xi ħaġa hemm żgur. 100%. X'inhi ma nafux. X'inhi m'iniex ħanazzarda, intik ħafna possibiltajiet,
Nista' nagħmellek lista twila ġifieri ta' possibbiltajiet bħalma tiġa semmejtlek. Però definite answer naħseb illi la jiena, speċjalment li jiena, u laqqas ħadd fid-dinja ma jista' jgħidlek 100% ċert x'inhu dan il-fenomenu. X'inhu huma UFOs, x'inhu huma aliens. Taħseb dak il-ħin li mmutu tkun taf x'inhi? Kemm il-darba ddiet li minn rasi u din mistoqsija interessantissima ħankun onest miegħek. Tmut, dak il-ħin li tmut, U tkun taf kollox. inti ssir taf x'inhi l-ħajja. X'inhu l-ispirtu tiegħek kif telaq minn ġismek fejn mar. U hemmhekk jidħol Alla jew le. Hemmhekk inti la tmut ħassir taf. Hemm Alla, m'hemmx Alla. Kif tmut jispiċċa kollox miegħek, tibqa' hemm, tibqgħu ma jarawx in-nies, tmur f'post ieħor, titgħallem forsi x'inhu vera jiġri fid-dinja, ma nafx. It's so vast. Li ħadd ma di hija ħaġa li kulħadd ħajkun jafa, però ħadd ma jafa. Ħadd ma jafa sakemm għadek ħaj, ħadd ma jafa. Kbira, Jien naħseb René, di poġġejt ġifieri punt interessantissimu ħafna u kemm il-darba ġifieri ħsibt ħafna fuqha u qrajt ħafna fuqha. Jekk inti tara l-affarijiet eżattament kif huma, sewwa u tibda tirrealizza li aħna dak kollu li qegħdin naraw jista' jkun li projection ta' moħħna. Mela allura inti tasal tajt illi din hija simulazzjoni. Allura meta mmut jiena ħanqum mir-raqda u bħalissa jien irieqed bħalissa tnoħlom. Timmaġina ħajek? Hija da. Timmaġina li dak kollu qed tara quddiemek huwa xi ħaġa li kkrea moħħok biss? Ija. U minn meta kont tfal kont ngħidha di. Kont naħsibha mhux kont ngħidha ġifieri meta kont tfal ġieli kont inkun waħdi pereżempju u nirrealizza ngħid imma kif minn daqs daw miljuni ta' nies fid-dinja jien qed inħossni qiegħed ġo dan il-ġisem. Kif jien qed nara minn wara daw l-għajnej, kif dil-persuna li għandi qudiemi René kif mhux qed nara through his eyes, kif qed nara through my eyes. U għaliex jien minn daqs daw miljuni ta' nies li hawn fid-dinja jien u mhux jien dak u dak. Fim taf kemm il-darba tgħaddili minn ġo moħħi daw l-affarijiet u għad niżallhom kultant. Jien nimmedita, René, jien nimmedita ħafna ġifieri jien nimmedita kważi kuljum. Kuljum nimmedita, mhux kważi kuljum nimmedita. Għax hemm ħafna forom ta' meditazzjoni. Meta nimmedita jiena ġieli jkun hemm momenti fejn you doze off, ġifieri isek bejn torqod u le. In a split second ta' ngħidlek toħlom ħolma twila. U dak kollu dawk il-ħsibijiet in a split second tirrealizza tajt uj, żomm, għaw x'ġara. Kif rajtek, kif ġarajek. Għax time l-għonet il-ħin aħna nikkalkulawh kif nikkalkulawh. Aħna inna kważi sija impallaw issa. Imma din is-sija inti f'ħolma hija split second. Eżatt. U tista' tagħmel ġurnata sħiħa ġo ħolma in a split second. Allora jiena ngħid jista' jkun li bħalissa jiena timpalla hawnhekk quddiem il-kameras u jiena bħalissa noħlom u jiena kif immut jien ħanqum u ngħid lalla kienet ħolma di. Ġieli għaddietlek minn moħħok dawn l-affarijiet. Ejwa, ta' ġieli għaddietli. Pereżempju ma nafx hekk provide enough substances illi they alter your consciousness. Għax provide. Meta ġieli once in full moon ġifieri nesperimenta xi ħaġa. Ġieli kien hemm momenti fejn bis-serjetà René di għaddejt minnha ġifieri. Meta tkun qiegħed f'dik is-sitwazzjoni inti tibda tgħid ma jiena qatt xi darba kont ħaj. Ma jiena dejjem kont qaqw u dik kienet ħolma. Imma x'ġara tibda tgħid. Ġifieri dan tkun in altered states of consciousness. U inti il-ħin ma jeżistix għalik, Dak li inti taħseb li għamilt ġurnata, taf tkun għaddit sija, kwarta 20 minuta.
Qatt ma kell daw tip ta' esperjenzi. So ma sax ngħidlek iktar fuqha jew le ma. Ħaniftaħlek fuq suġġett totalment differenti. Fuq il-gwerra. Kif taf li jiena appassjonat kbir. Hija l-karriera tiegħi li niġbed kull gwerra li hawn fid-dinja. L-ewwel ħaġa meta jiena nkun ġo gwerra naħseb xi kultant bħalek. Jew għax naqa' dawn niġi depressed ħafna. Li nkun mixi ġo triq u nara balla tfal mejtin imbiċċin biċċiet. Ras ta' tfal, idej ta' tfal, ġenituri għadhom f'nofs ta' triq bil-ħwejjeġ imma maqtulin. U terlizza kemm kattiva d-dinja. U kemm ngħixu ġo d-dinja literalment skużawni taż-żibel. Taż-żibel distruttiva. Għax aħna choices tagħna ta' dawk, mhux id-dinja fil-verità. Aħna, okay, imma xi ħadd ieħor 500 mil l-hemmhekk minna il-ġisem tiegħu ma jiswix daqs tagħna. U jiena insib ruħi f'dawn l-okkażjonijiet, mhux okkażjonijiet skużawni, huma momenti ta' riflessjoni. Għax dak il-ħin inti absorbing in-negatività kollha li hemm madwarek u kemm hu kattiv il-bniedem. U mbagħad nasal fejn ħanorqod jekk insib fejn norqod imma ngħidu wasal post fejn qed nistrieħ u nibda nirrifletti. Imma dawn l-affarijiet vera ġraw jew qed nimmaġinhom. Għax xi kultant huma ħafna biex wieħed jimmaġina. Hemmhekk fejn imbagħad jiena mod bħala mental health, imbagħad ħafna. Imbagħad li kif nitlaq minn post ta' gwerra u pereżempju nasal Ruma ġo l-ewwel airport, it hits me meta nasal ġo Ruma. Għax wasalt fin-normalità issa. Hija ġo Fiumicino Airport qed nara l-familja dejjin relax bil-bagalli, tfal jilagħbu bit-teddy bears, dak jieħu l-kafè, dak fuq il-mobile. U ngħid taw jafu xi żoġġ qed jiġri sija l-bot minn hawn hemm nies imbiċċrin kullhom kien. Issa għalfejn bdejtlek minn dal-argument kollu. Għaw daw l-istejjer li kull darba jkun hemm il-gwerer jaraw attività kbira ta' UFOs. Dortlok magħha biex nispjega jien minn fejn inġej u qed nsemmilek xi ħaġa li studjajt anka fil-late 90s. Vodri qabel ma jinqaġ bid-dar tal-UFO. Hija xi ħaġa kont ippassjonat fuqha. Meta jkun hemm il-gwerer jaraw il-UFOs. Ħafna, vera. X'taħseb? Allora ma tiġix l-argument li għetlek li hemm xi ħadd hemm barra one of us li għandu t-teknoloġija li huma m'għandhomx biex ikun dejjem iktar b'saħħtu niftakru li fil-gwerra if you control the skies, you win the war. Mhux hekk, ovvjament. Aircraft carriers ġew iddiżinjati the real reason tagħhom apparti milli huge capabilities li tċaqlaq in-nies u kollox, jekk int għandek aircraft carrier, per eżempju, qudiem Iżrael, eżempju, you control the skies. Eżattu. Issa meta jkun hemm gwerra, l-ewwel ħaġa li you take down is the anti-air missiles, airports, because you want to control the skies. Once you control the skies, inti għandek kontroll ta' kollox. Issa jekk hawn xi ħadd f'din id-dinja li ngħixu aħna fiha aħna li għandu kontroll assolut tajjeb tem fuq, għax għandu daw it-tip ta' aircrafts. Jiena ma naħsibx li il-bniedem għadu ma wasalx dik it-teknoloġija. Ma naħsibx. U ma taħsibx li aħna qegħdin nużaw dik it-teknoloġija li sibna? No, ma naħsibx. Badi mill-crash landings li kien hemm tal-UFOs. Mela, meta ngħidu crash landings, llum il-ġurnata ħarġet ukoll li they're not actually crashed. Jiġifieri, ħafna minnhom huma gifts, tajli fil-ma sens gifts. Ħafna minnhom letteralment jinżlu u jitħallew hemmhekk. Taħseb biex aħna nistudjawhom. Hawnhekk ħrabt terġajt, budi ħrabt mod estrem. Eżatt. Issa. Immaġina inti taqbad l-iPhone tiegħek u tmur ġo l-Amazon. U jkun hemm xadina, l-Amazon hemm xadini għandek l-Amazon. U diħa tara dal-iPhone. Taf tiftħu l-iPhone. Taf tużaħ. Nammaġina aħna. Għandek dan il-craft, inti dal-oġġett, ta' ngħidu l-oġġett. Meta da laqqas biss naf niftaħ il-bieba tiegħu jien da. Qas naf għandux bieba da, ħanibdew minn hawn. Għax dan ħafna minnhom laqqas seams ma jkollhom dawn ikunu qisja qed tara 3D printed
Oġġett perfett. Oġġett perfett. Da, memx bieba, memx ħinġis, memx rivets, memx buttoni. Għal-kem hemm min jgħidlek illi hemm ritratti ta' oġġetti fl-antik illi kienu jidru bil-bibien u bitwieqi. Bekk kumbat jiena Rene narġa' mmur lura fuq dak li bdejt ngħidlek l-ewwel illi dawn huma manifestazzjonijiet li jidru lilna skont l-era u skont it-teknoloġija preżenti tagħna. Sewwa, għax hawn min jgħidlek imma forsi evolvew minn dak iż-żmien sal-lum. Ħanajlek, biex tevolvi minn 70 sena ilu teknoloġija bħal dik li kienet diġà evoluta. Sewwa, hija diffiċli biex tevolvi fil-lif daqqa waħda bis-sims fil-lif daqqa waħda bla sims. Intik eżempju li aħna fis-70s il-karozzi kellna il-karozza bil-bozza halogen. Eżatt. U llum fit-2015, 16, 17 bdejna bil-bozza LEDs. Wadri d-dinja aħna minn 70s hawnhekk il-bozza tagħna evolvit minn kurrent li għaddi minn ġadik il-filamenti għat id-dawl għalġu LED strip. Kemm kien l-evolution tagħna kbir? Aħna tinsiex. Aħna tinsiex illi minn 1950 sal-lum l-aeroplani kienu bl-iskron dak iż-żmien. Minn 1950 sal-lum kemm għaddew? 70 sena, 75 sena? U min jgħidlek li morna lura. Għax għandna meta kienna x'ismu tal-Air France, il-Concorde. Il-Concorde. Concorde kien għal dak iż-żmien kien l-iktar ħaġa moderna avvanzata l qatt kellna. Il-programm waqaf. Għal dak iż-żmien konna mhux jiena, konna bħala human beings. Minn Londra l New York 3 sigħat u nofs. 3 sigħat u nofs. U nofs. Tajjeb, kważi 4 sigħat. Illum 8 sigħat u nofs. U tkun ġej lura u sipirriħ kontri kan kid-9 sigħat. Żgur, mela. Vodri evolvejna jew morna lura x'għalija t-teknoloġija ma tantx marret il-qudiem. Jiena nitfa' dik dal-argument ħafna ma' ħafna nies meta qed nagħlem il-fotografija fuq il-batterija. Li hija ovvja li huma ma jikkreawx batterija li sservi għal dejjem għaliex inti ma tixtrix. Mhux hekk. Pereżempju aħna qegħdin ngħidu fit-2025 hemm bżonn li jiena kull sija naqla l-batteri minn ġol kamera biex niċċarġaw jew nbiddilha. Eżatt. Sa dil-ġimgħa ħarġet li l-Ċiniżi xi qrajtix. Il-grafeno. Inventaw the first pocket nuclear battery. Pocket size battery which could last 50 years. Qatt ma toħroġ dik. Imma iżda tajt għaw il-marda imma il-vaċċin. Għaw il-mediċina tagħha ma marġintijielek. Per eżempju, inti oħra, mediċini li jiswaw 200,000, 300,000, 400,000. Għaliex? Għax huma ftit li għandhom dik il-marda. Inna id-dinja vera mhijiex fair. Qatt ma kienet. Id-dinja mhijiex fair. Qatt ma tkun u hija. Il-bniedem għax these are all our choices ta'. Jiena aħna għandna risposti għal kollox Reneta. Titil paċi fid-dinja, risposta ġo fik, ġifieri m'għandekx. Mhux tistenna l-ebda guru jiġi jkellmek u jiġi jilluminak ta' ġifieri risposta. Nista' ngħidlek mill-esperjenza tiegħi ta' kull gwerra li mort. Li kull gwerra hija prattikament inutli. Ħlif xi waħda jew tnejn immurlek lura qabel ma twilit jiena. Taf kemm huwa faċli biex toqqafhom il-gwerer? Ukraine. Taf kemm faċli biex toqqafhom il-gwerer? Gaza. Taf li tmur Ġerusalemm intik eżempju u l-Palestinjani u l-Iżraeliti jgħixu u jaħdmu flimkien ġo Ġerusalem. Għandek ħanut tal-Palestina hemm, għandek ħanut tal-Iżrael hemm, quddiem xulxin. Però il-problema mhijiex in-nies, il-problema hija l-politika. Il-gwerra hija politika. Tajt, kieku m'hawnx gwerer, m'hawnx flus. Xi gwerer jiġġeneraw il-flus. Mela, huwa maġejn u. X'int tkun hemmhekk u tara li per esempio f'ġurnata waħda nqatlu 16 tifel darba meta kont hemm jiena 16 tifel tifla f'ġurnata. U tajt li jkun hemm xi ħadd in-naħa l-oħra tad-dinja. Ikbar mill-gvern Amerikan, in-nies li jikkontrollaw il-gvernijiet. Shadow government. Hemm kumpanija nsejt isimha BlackRock jew xi Madoffi. BlackRock. Dejt nara dokumentarju fuq għad il-ġimgħa stess. Rajt 17 episodes fuq dil-kumpanija kif timmanipula dak kollox li jiġri fid-dinja minn fuq. Tajt il-alla stja. U jiena qiegħed f'nofs gwerra,
tfal imbiċċrin mal-art u jista' jkun li l-gwerra laqqas raġuni etnika, laqqas raġuni Xejn, politika, la reliġjuża, xejn. laqqas raġuni geopolitics, imija biss kumpanija waħda li għandha intenzjoni oħra, Eżatt. f'qajt moħħi, tajt. Again, għax jiena nkun dik is-sitwazzjoni u xintara it-tifel imbiċċer mal-art u l-raġuni tagħha taf tkun xejn minn dak kollu li aħna Xejn. naħdmu fil-mainstream Dak huwa media. collateral damage biss. Ġifieri l-bniedem kif għadt inti fil-bidu huwa oġġett għalihom daw Oġġett. Però dik li ddejjaqni jiena li oġġett jekk bniedem huwa face to oġġett. face ma dawk l-affarijiet, you're facing reality. Ekku, ma li ħaġa li tweġġani li ngħidu jien oġġett u inti oġġett. 1000 minnhom skużani, jiswa daqs wieħed minna. Let's go. Għax huwa ta' reliġjun differenti minna. Eżatt. Inkredibbli. Kredibbli. Il-mod kif il-level tal-bniedem u ta' handful of people. Inkredibbli. Il-poter, dejjem il-poter. Allora coming back għal UFOs. Ma taħsibx li minna għax aħna għadna who rules the skies rules the world, rules everything. Issa if you rule space. Għanet ħanna f'bubble kbira ma f'gwerra if you rule the skies inti ġat terbaħ. Issa maġna inti you rule space. Azza. Osgo, għandek an eye in the sky u Tikkontrolla li trid. Li trid, oh. Jiena, per esempio, against electric cars, għax inħobb il-magna, nħobb il-ħoss, inħobb il-passjoni tal-magna. Issa, miegħek jien. għaw min jgħajlek żgur. Electric car bir-rispett kollu, tafx qisna, isna jiena u inti qegħdin ġodajsa. U jiena qed nifraħ li toqbaq dan naħa tiegħek, għalla mhux xorta ħaniera l-electric car se qiegħda. Għansemmi dal-argument jagħmlu ħafna nies li jgħidu mela tiġi pandemija oħra in 2050, tik eżempju. U 2050 jerġgħu jgħidulna kulħadd id-dar ħadd ma jista' joħroġ. Mela jekk inti għandek battery car u remote li jista' jitfielek u inti żgur ma tistax ta' titlaq mid-dar sakemm dejjem bil-mixi. Fil-mija, Rene. Vodri, dan huwa kunċett. Aħseb wara sa bid-digital ID. Ejwa. X'ħaj jagħmlu? Għalla li huwa kunċett li huwa vastu xi kultant eżaġerat taħsibha, però realtà hija dik. Ekku. Tiġi pandemija, aħna meta kellna l-pandemija li volja kulħadd qedna ġewwa, kważi kulħadd kun maġġoranza tan-nies. 5 ta' filgħodu kont nkun barra jien. Xorta konna noħorġu, u parties fil-garaxxijiet taħt l-art u parties fil-binijiet abbandonati xorta saru u kulħadd jaf bihom il-pulizija kien jafu bihom u anyway. Il-mod li tikkontrolla n-nies hija minn hemm fuq. Fu jekk hawn din it-teknoloġija li aħna ma nafux biha, issa jekk hija extraterrestri, jekk hija tagħna jew le, who dominates the skies hemm fuq will dominate us. Però jiena ngħidlek illi it-teknoloġija li qed issemmi inti ma naħsibx li hija tal-bniedem jiġifieri laqas hija reverse engineered minn dawn il-crafts. Għax jiena nemmen illi they didn't even breach the inside of the ship. Jew jekk irnexxielhom xorta ma femux it-teknoloġija, jekk kien hija teknoloġija wara kollox, għax din taf tkun mhijiex teknoloġija għatol. U għalina teknoloġija għax hija iktar advanzata minn. Eżatt, dana sempliċement ħanajlek ikun mur 2000 sena ilu jien, meta inti kellek tnej minn nies qegħdin qabdu n-nar bitskuk. Sewwa mmur l-hom biċċolajter bil-bik jien, €1.10. Sewwa. Da li jom hija maġija, li jom jiena maġiġina li jom Alla. Fimt? Mhijiex teknoloġija. Aħna laqqas narfu bejn teknoloġija u maġija. Ġifieri din hija xi ħaġa li jekk inti tidħol hemm ġew inti. U inti minn tixtara screens, minn tixtara bottoni, aħna mdorin naraw il-bottoni. Sewwa u handle biex tiftaħ bieb. Għandek il-bieb, di oħra għandek il-bieb, aħna mdorin naraw il-bieb. Forsi dan inti tibqa' dieħel ġol ħajt u tgħaddi għandna l-oħra. Fimt? Il-teknoloġija, jekk kien hija teknoloġija, kif tista' tir-reverse engineerja jekk inti laqas biss qed tifhem x'għandek quddiemek. Mela, inti semmejt li fil-gwerer jidru ħafna UFOs, iwa vera, jidru ħafna UFOs. Ovvjament il-focus ma jkunx fuq il-UFOs, għax ovvjament għaddejja gwerra xi ħaġa serja aktar minn gwerra miġej. Għajtek. Imma ikun hemm min ikollu filmati li nibdew naraw u dieru affarijiet. Jiena ngħid illi
Jekk hemm dawn l-entitajiet. Sewwa. U aħna li jom entertainment, għal-jom il-gwerra hija taħarsu lejna u jgħidu l-ek għaraddaw iċwieċ. Fiex edin jihlu. Għaraddaw għal għandhom free energy, kiku jridu għandhom free energy daw iċwieċ. Għara xedin jamlu, għara xedin jġildu. Għara xedin jġildu għal entita l-qas jafu għek teżisti, xax mem lebda prova taħħa u għax tijaw jismu għek u tal-ħor jismu għek. Meta daw l-ignoranti għet jitkalmu fuq l-istess soġġett. Fimt? Għax dana wara kollox anke reliġjonijiet. Meta inti tikkompara reliġjonijiet, l-ismijiet huma differenti. L-istorja mhux kollha, ma n-narrattiva hija dejjem l-istess. Ċek eżatt. Fimt? Ġifieri, meta inti tibda tara reliġjonijiet li tamen l-Alla huwa l-aħjar minn tiegħi għal tiegħek, li hija bullshit. Mhux hekk. Sewwa. Xort Allawi, jekk hemm Alla xort Allawi. Jekk hemm Alla xort Allawi hemm ġifieri, għalqas jekk nifhimha jien ħajtek. Ħadgost dal-aħħar kont qiegħed pajjiż Musulman u aħna nduru waħda minn daw il-mosques. Beda jagħmel il-comparison tal-Islam u aħna Christians. Minn fej beda l-fera u minn fej Tinbelħat ta' tara xorta we're connected somewhere down. Musulmani jemmnu li jemmnu bi Kristu, jemmnu. Għax hemm differ, eżatt. Ma nitlux fiex iktar komplikata milli naħsbu ma. Għalkemm jiena nemmen tal ir-reliġjonijiet ġew imposti fuq il-bniedem ukoll ġew kreati minn dawn l-entitajiet li semmejt l-ewwel ta' ġifieri. Bħala livell ta' kontroll? Kontroll. Għax dana reni ħanajlek, dana jekk inti m'għandekx setta regoli, sewwa, ħajkun hawn anarkija. Jekk inti għandek ir-regoli mela għandek il-kontroll, sewwa. Reliġjon bħal kull ħaġa oħra bħal pereżempju bħal politika hija kontroll. Kif ħanbad ngħidilek? Once li inti beżżajthom b'xi ħaġa n-nies. Sewwa, da meta konna żgħar jiena ommi kienet tgħidli jekk tagħmelek tmur l-infern. Kienet beżżani bl-infern, mela allura ġara. Mela jiena naf li jekk nagħmel hekk jimdi ma nagħmelix għax inkella ħammur l-infern jkunu jgħidulna għax tinħaraq bis-suffarina, naħarqu bis-suffarina. Murajda l-lum dik il-kelma. Jekk inti m'hemmx punishment, tagħmel li trid. Għala nemmen illi, u reliġjonijiet għalhekk qegħdin. Means of control. Għadda kif taħt li daqsxejn ta' memorja kont immur skola tal-Knisja meta kont żgħir niftakar kien hemm xi ħadd partikolar kien dejjem jgħidli jekk tgħix ħajtek hekk l-infern ħatmur. U jien kont dejjem nirrispondih I'm already there. Wadri l-infern li inta tajt biħġa qed ngħixu. Kien dejjem ċajta ta' wadri, imma memorja ta' tfuliti kienet dik. Jien naħseb li id-dinja kif naraħħa jien ġenna u l-infern, ma nemmenx li hemm ġenna u l-infern, jiena nemmen il-ġenna u l-infern qegħdin hawn. Skont inti kif tgħix. U temmen li hemm Alla fuq? Define Alla. Define Alla. Pala the creator. Ija. Wadri, għax kif għattaj li inti define Alla, kelli argument melux maċaħat għalli Alla jista' jkun alien. And your creator is an alien. Min krea l-alien imma. Min krea l-alien. Min krea l-kreatur. Muxek? Fimt? Jien nemmen li hemm Alla. U jien nitlob, jien bidem li nitlob. Wadri, minix xiwet li mmur il-Knisja u not nħares li jistat fi dik li ħaġa qatt ma nifhimha. Totalment li. Però min iħobb jagħmilha. That's his choice, mhux problema, happy him, happy in. Però nemmen li hemm Alla, nemmen li hemm xi ħaġa li kreana u nemmen il-ħajja bdiet minn xi ħaġa. Li mhux il-ħajja tpoġġi hawnhekk minn ma nafx. Hija vasta. Pro inti għatla ħafna l-lum u vera tfajtni ġo postijiet fej li kienu għalli estremi. Pro mbagħad ġejt inżil tal-livell kważi fejn nemmen jiena mela Alla. So anki inti you living in your own bubble it-twemmin tiegħek. Eżatt. Però xorta l-prinċipju hemm fuq u għalli xorta hemm fuq hemm Alla. Xi ħaġa, jien nemmen li hemm kreatur.
Issa jiena li ma nemminx meta jiġu joqogħdu jgħidulek Alla tal-Bibja u daw no, I'm sorry, jiena ma nistax nemmen u ma nistax nifhem kif Alla speċjalment tat-Testament l-Antik jiġu joqogħdu jgħidulek għax Alla huwa mħabba, Alla huwa distruttiv, Alla huwa jur, huwa kattiv. L-Alla tal-Bibja tat-Testament l-Antik huwa Alla kattiv. Għaliex kattiv? Raħħa l-Bibja u inti tibda tindur. Jiena rajt il-Bibja, Testament l-Antiku, rajt il-Koran. Kollu kemmu. Nibda nara kif għat li inti different names, similarities. U tal-limt ukoll kemmi kattiva reliġjon. Għaxek taqra l-Bibja biss tara ċertu affarijiet, taqra l-Koran ukoll, tara ċertu affarijiet kemm aħna self-destructive to obey the book. Qed intik eżempju. Anka biss qed mullura ma nafx kemm il-100 sena f'Malta, l-atroċitajiet li saru fil-Palazz tal-Inkwiżitur, il-Birgu fejn hu hemmhekk. Birgu. Għal-kem jgħidu l-qatt ma sar torturi fil-Palazz tal-Inkwiżitur. Jgħidu. U dak ma jgħidu wkoll li hawn Malta qatt ma ġew ittorturati nies u nisa speċjalment għax kienu akkużati li huma sħaħar. Ma l-apparat inti rajtu. Żgur li rajtu kollu. Dak il-pipe tal-ħadid biex jitlurek minn wara mela jimpalak. U anki il-Verġine de Nuremberg għaw di Iron Maiden, rajt, bil-labar ġofija rajt il-barri, per eżempju, tar-ram dak li jdewbek, daka minn ivvintaħ dak il-barri, l-ewwel ma ħarqu lilu fih. Incredibli, ġiri ara l-bniedem fiex jasal biex jittortora bniedem ieħor. Akkost ta' reliġjon. Żgur akkost ta' reliġjon. Imma taħseb li reliġjon aħjar mill-ieħor? Lejna naħseb li ma hu l-ebda reliġjon li jaħjar mill-oħra. Jiena kull ma ħanajlek hija din. L-unika filosofija, mhux reliġjon, illi nasal nemmen hija dik Buddista. Sewa li nasal insegwi hija dik Buddista. Naqbel miegħek għax mill-pajjiżi kollha li dort u fl-interess li ħadd u nistudja daqsxejn fuq Buddhism, it's a way of life. It's a way of life. Għalhekk għatlek mhix reliġjon, hija filosofi. Issa parti minn hekk jien anki il-filosofija kristjana ta' Kristu qed ngħid, mhux kristjana tal-lum, ġifieri daw bir-rispett kollu lejhom dawn il-cults li jeżistu kristjani li jissejħu evangelical Christian. Dak għalija huma nablu. Armilem. Jiena qed ngħid Kristu, it-talim ta' Kristu. It-talim ta' Kristu jekk tgħix fuq u inti perfett. Ma joqsok xejn, ngħidlek. Però to link them both, ġifieri Kristu u l-Budda, nemmen illi Ġesu, l-istorja ta' Ġesu, aħna kull ma nafu mill-istorja ta' Ġesu ma' 15-il sena. Ma nafux 33, minn 0 sa 12, u minn 30 sa 33. Sewa, 15 years. Min kienu tlet emmaġi ġew mill-lejst, min kienu l-Vedas, kif naħseb jien. Ta' 12 sena ġara, ġabruħ u ħaduh magħhom u tgħallem taħt il-Budda. Ġifieri jien nemmen illi Ġesu, għajdulu Kristu, kien id-Dalai Lama il-ġdid. U għamel hit. Fuq dal-punt nasab ħajqlaw l-ek daqxejn hemm. Jistgħu jaqlaw, mhux problema. Jien naħseb li kien għax imbagħad il-reliġjon Kattolika, ġifieri Rumana, sewwa, pinġiet il-dan Ġesu li bħalu kien hawn mijiet, pinġewh bħala superhero. Bħal meta inti tara Superman, pinġew li da miet u raġa' qam wara 3 ijiem. Taħseb raġa' qam mill-mowt jew just. No. Ma qamx mill-mowt. Jien nemmen illi Kristu huwa kulħadd aħna, jiena inti kulħadd huwa Kristu. Jiena nemmen il-ġofija, jiena għandi żewġ affarijiet, żewġ essenzi. Sewwa. L-essenza Luċiferjana u l-essenza Kristjana. Issa stalija jiena. X'tażel inti? L-waħda jiena ħanejx. Fimt? Inti ma jistax ikollok waħda mingħajr l-oħra. Fimt? Għax aħna ngħixu f'dimensjoni constrained.
Li hija dimensjoni materjali, ma jistax ikollok id-dawn mingħajr id-lam, ma jistax ikollok il-male mingħajr il-female. Mhux ikollok il-tajjeb mingħajr il-ħażin, mhux ikollok il-ħażin mingħajr il-tajjeb. Kif tista' taraf inti il-ħelu mill-mor? Jekk inti doqt il-ħelu biss, inti il-ħelu ma tajlux ħelu, ma tajlu toma. Għas tajlu toma, x'għandek toma waħda. Sawa? Għax ma tafx the other side. Ma tafx the other side. Ma lekk inti fotografer bħali ħad ifhimni. Minn 0 sa 255. Għandek lights and shadows. In between għandek dak li aħna nsejħulhom different shades of grey or 1000 shades of grey. 1000 shades of grey. Of black, whatever, x'għandna ngħidulu grey. Grayscale. Grayscale. Ma fil-verità inti ara x'varjanza għandna aħna. Aħna maħniex ones and zeros biss. Fimt? Imma d-dinja tagħna, l-univers tagħna huwa ones and zeros. Yes, no. Abjad, iswed. Kollox hekk. Fimt? Ġifieri, għalhekk nemmen jiena li naħseb illi kull bniedem jista' jkun tajjeb u kull bniedem jista' jkun ħażin. Skont kif tgħix ħajtek. Dependi inti kif tażel għax għalhekk jgħidulek Alla tak dik li tissejjaħ il-free will. Tażel kull sekonda, mhux il-ħin kollu ta' kull sekonda, kull mikrosekonda. Jekk jiena ħanażel issa li jien issa qomt minn hawn u naqbad dil-mejda u ħanifqaħħilek fuq rasek, jiena ħxejt ħajti għax ħammur il-ħabs. Qed naqblu. Ma jiena issa tnażel li jiena ma nagħmilix għax jiena għan inti ħabib tiegħi. M'għandix għalfejn nagħmellek hekk, imma kemm hawn min jagħmilhom dawn l-affarijiet. Meta tibda tara dawn l-istejjer ta' serial killers li kienu joqtlu daw għal-gost, letteralment. Da x'għandu ġo moħħu. Bħalissa fuq Netflix hemm 4 seasons ta' barra minn Evordiri. Issa bil-mostru differenzi. Rajt wieħed ma' mara sta dal-ġim totalment insejġ ismu. Ted Gain. Eżatt. Hekk, minn fi ħareġ. Damġinen. Għaliex ġiegħek dak? Għaliex ġiegħek? Għax ommu kienet daqshekk tippressaħ kristjanizmu, reliġjon u kienu tiffissata brainwashjat u allura rrid iduq xi ħaġa oħra. Ma nafx. Ġietni niftakar xi ħaġa, għax qabel ma ġieta qed nitkellem anke ma mara, li saqsiet id-domanda. Jien għandi din it-thinking. Mista taf tgħidlin l-alla xi tiffakjat, naħseb min jaraħ barra jafejd l-istess ħaġa. Jien nemmen li hawn min qed jgħix f'din id-dinja li mhux minn hawn. Sewwa. U nara ma sens imma. Le li huma nies li jidhru bħalna, però mhumiex. Ġifieri huma xiex? Huma nies minn postijiet oħra. Mhux mid-dinja. Aljeni. Temmen hekk ġifieri? Meta nara nies bħal Elon Musk, anke nħares lejn wiċċu. Meta nara moħħu kif jaħdem, il-kapaċitajiet tiegħu huma way advanced tagħna. Issa taf tgħidli orrajt huwa forsi inti taf tgħidlek ignorant fl-opinjoni tiegħek. Iktar ma naqra u nistudja kif beda mix-xejn u anke 20 sena ilu ġak il-viżjoni li kellu. U llum SpaceX jew ġiet xi ħaġa b'saħħitha daqs in-NASA jekk mhux iktar, li llum in-NASA titkellem miegħu qabel ma tagħmel. Allura bniedem wieħed, meta għandek in-NASA qegħdin nitkellmu the top 5,000 scientists tad-dinja kollha. Against one person. U nibda ngħid ma da possibbli huwa bniedem bħalna. Hemmhekk jiena nibda jekk qatt kelli nemmen li jgħixu nafet ngħid ċuċata forsi. Le mhux ċuċata. Ma tantx jaqlaw li fuq għad il-biċċa xogħol, imma jekk qatt għandi ngħix nemmen li hawn amongst us jgħixu nies li mhumiex minn din id-dinja, huma daw it-tip ta' nies ġenjali, ahead of their time. Bħal Leonardo da Vinci. Imma inti qed taħseb jew l-idea tiegħek hija li the actual Leonardo da Vinci jew Elon Musk he is u fiżikament ġismu huwa alien. Eżatt. Jew inkella għax hawnhekk imbagħad ħanarġa' ndaħlek ġo dik ir-rabbit hole. Jew inkella xi ħaġa ikbar minna xi entità forsi rnexxiela tiħħekjalu moħħu u tidħol possibilità mhux fiżikament. L-option li qed tagħti inti hija tajba wkoll. Ejja ma nużawx l-idea
li Elon Musk huwa alien. Huwa l-alien. Jett ngħidlek jista' jkun li ma naħsibx but anyway qed nitfaħħilek hekk għax huwa persuna way ahead of his time. Però l-idea tiegħek li xi ħadd ikun jikkontrolla moħħu u qed ittieħ l-idea ta' din it-teknoloġija li għadha ma ġietx inventata hija plausible ukoll. Imma hawnhekk inti jiena ftaħt lek bib u inti ftaħt li Eżatt. vetrina sħiħa. Jiena nemmen illi daw l-entitajiet jistgħu jikkontrollaw il-bniedem permezz ta' hacking ġo l-moħħ, pereżempju. Imma allura jekk inti temmen dal-affarijiet. Possessjoni. Jekk inti temmen li hemm xi ħadd hemm barra jista' jikhakkja moħħ ta' bniedem. Allura b'dik it-teorija Hitler kien iħħakkjat minn xi ħadd possibilment biex jagħmel dat tip ta' li jagħmel. Illum fl-Iżrael għandna Netanyahu huwa bniedem iħħakkjat ma jinteressax minn xejn li jagħmel hekk u jagħmel hekk u jagħmel hekk. Ftaħt Pandora's box daqsxejn. Jien naħseb il-bniedem huwa il-ħajja hija chessboard. Sewa ma lant immaġin għandek iċ-chessboard, bojatu suwed. U inti għandek iċ-choices. Sewa tagħmel iċ-choices. Inti għandek dawk li huma l-pons quddiem, li inti dejjem tissakrifika lilhom biex issalva ta' warajhom. Huma ħanajtek nies kbar. U dawk ta' quddiem huma l-pons. Sewa. Però tinsiex, illi behind wara r-re u r-reġina u l-imbarazz kollha li hemm fiċ-chessboard fuq wara, hemm iċ-chess player. Check. Issa. So who's in control? Who's in control? Who is in control? Fimt? Allora inti li għat li l-ewwel għat li ngħidu Elon Musk. Elon Musk jiena għalija huwa wieħed mill-fillera ta' wara. Però who's in control? Mhux iċ-chess master? Fil-verità. Deep, Dik hija deep li jkollok l-aħħar persuna, l-aħħar front u xi ħadd jikkontrollah. Inti semmejt dawk it-tfal, semmejt dawk il-familji, jien ngħidlek dawk huma kollha l-pons ta' quddiem. Aħna l-pons. U inti l-ħajja taraħħa hekk. Jien hekk naraħħa ajwa. Però mbagħad jiena naf x'ngħid ukoll minn dawk il-pons kollha kultant iqum wieħed. Kultant iqum wieħed, jien naħseb wieħed mill-pons imqajmin jien. Jien hekk naħseb. Għax il-fatt illi I acknowledge my shackles, ġifieri jiena naf illi jiena skjaf ġod id-dimensjoni, jiena naf li jiena skjaf ġod id-dimensjoni. Imma l-fatt illi jiena naf jiena friġu moħħi. Ma taħsibx li bħalek bħalissa eluf oħra mad-dinja kollha li they are rising? Ma eluf, ngħidlek li mhux eluf, ngħidlek li hawn miljuni. Thanks to social media. Ejja. Il għaliex li kieku inti qabel kont waħdek kien jgħidulek li veri ġdid. Miġnunu. Fil-pjazza tipritka waħdek. Kienu jgħiduli ta' ġifieri. Illum il-platform tiegħek ir-replies jista' jkollok ammont ta' nies li jsejħulek miġnun dak ma nafx il-qaħbeġ qed tgħid. Però meta kollok ammont ta' nies who related what you're saying. Li bħalek hawn eluf. Eżatt. U interessanti li iktar ma jgħamlu dawn il-connections mhux miegħek biss ta' ma' ħafna podcast u nies tal-femma tiegħek dejjem, mhux qed il-femma ta' differenti, tamma tiegħek iktar estrema ovvjament minn tiegħi żgur. All the dots begin to join together. Aħna dak li qed nippruvaw nagħmlu hawnhekk. Ħan nipprova nagħlaq fuq di. U rispondini kif tħossa minn qalbek. Did man ever land on the moon? Iwa, 1969 nemmen illi they landed on the moon imma r-ritratti u l-videos illi rajna huwa kollu bullshit. Eżatt. Inti fotografer bħali, ara r-ritratti u ġudikanti. Kif tkellimna qabel jiena bniedem li naqra u nistudja ħafna speċjalment fuq dal-affarijiet. L-istudju li għamilti mhux jiena biss, imma li qrajt fuq l-istudju dettaljati fuq ix-shadows, fuq il-footprints, fuq shadows biss. Bullshit. Ja, hija ġo studio dak. Prosit. Jien nibqa' nemmen u nibqa' ngħid that humans never landed on the moon. Kienet an arms race, dak iż-żmien. Kienet ġlieda bej taf inti Cold War and all that. Min jiddomina the skies
Ejja. controls the world. Ekku. Who dominates the The space space rules the world. Ekku. Totalment. Ekku. U kienet telliqa min jasal fuq il-qamar l-ewwel li rebħu l-Amerikani. Vera telaw fuq il-qamar. Ir-raġuni għalfejn qed ngħidlek vera telaw fuq il-qamar għax jekk taqbad teleskop saħħtu biżejjed tara anki l-lemma u xejdulu l-lunar module hemmhekk. Vera? Ejja. U jidir li ximkien hemm xi video ta' xi ħadd għandu teleskop ġifieri naqab saħħtu li anki fejn il-Landja u anki mhux il-footprints aw il-pat. Tara l-pat fejn il-Landjat. Ejja. Ġifieri li nniżlu fuq il-qamar iwa nemmena, però l-ritratti li jorewna huma kollha fake. Jew ħanajtek ħafna mir-ritratti li jorewna huma fake. Kien hemm whistleblower li qal li l-filming kollu kemmu sar. X'ismu hawn kien għamlu X'imkien sodda tal-mewt kien għal Stanley Kubrick. Ma nipprova niftakar fiha qal li il-film jew Utah x'imkien in the middle of the desert fl-Amerika. Li qal it was all filmed and staged in this hangar, in this scenario. Naħseb illi possibbli ta' mhux li ma niżlux, Rene, għax ma rridx ngħid, ma rridx ninstema li wara kollox aħna ma nistgħux inkunu ċerti, ma nistax naqbad isma' ħammur bil-karozza ħammur niċċekkja, fimt? Għajn nista' ngħidlek Rene, ngħidlek jiena mort on the other side of the moon, ħadd merini inti. Ħadd merini tista' tmur tiċċekkja għaliha. Għajn nista' nikdiblek kemm ir-rejt. Imma llum il-ġurnata sfortunatament ma tantx tista' tikdeb malajr għax illum bit-teknoloġija li hawn illum u dejjem qed tavvanza. Melu tinqabatu. Fil-fatt illum il-ġurnata tant avvanzat it-teknoloġija, anke dik forensika. Illi gideb illi sar fil-passat, illum il-ġurnata anki ċef. Fimt? U għat jasal żmien, illi nies illi kienu innoċenti għax iddikjaraw li huma innoċenti bil-qorti li jagħmlu snin jiġru barra, forsi għat jasal żmien fejn il-bniedem ikun kapaċi jaqra l-moħħ u jara eżattament x'kont qed tara fit-tal-ħin fit-tal-ġurnata. Il-lost jgħidu wara da alla minn 50 sena jiġri barra u kienu li qatel il-persuna. Jew bil-maqlub. Ġifieri. Jew bil-maqlub. Jew bil-maqlub. Però li talaw fuq il-qamar nemmina però ċert il-ritratti li rajna u mhux tal-qamar biss anke ta' Mars ġifieri daw li ħafna mill-ritratti u l-videos li naraw ta' Mars nemmen li jista' jkunu faked. Taħseb? Ejwa ta' nemmen. Jien dakinhar tħalt. Raġuni għal xiex jagħmluha ma nafx. Fimni llum li għandna problema kbira. Kbira. Wadri jekk nibdew nsemmu biss videos tal-UFOs bil-AI qed jiġu kreati, dik hija problema kbira. Għax jekk qabel inti kont xettiku. Illum taqbad tara daw il-videos kollha tajt mela issa nafu 100% li kollox gideb. Għax ara how fake it is. Però fir-realtà fis-70s, fl-80s. Biex jienu jikkreaw, nafx ġiri rajt kif kien jagħmluhom fake UFOs fis-sema. Jaqtaw il-negattiva. Jigirfu n-negattiva bil-xafra to make the shape of it. Umbat overexposed. Xinti stampa, the positive is taf inti, it flips. Konna najdula. Superimposed. Fadri, anka minn dak iż-żmien kien hemm aħseb wara llum il-ġurnata widdija inti tgħidlhom milli jekk milli jekk. Saft it-tasnilu bis-CGI ukoll kont tagħmel li trid. Kont tagħmel ħanajdu mhux li trid, imma għax kien naqra iktar ħanajtek tinduna li huwa CGI. Ma llum AI ostja, kredibbli. Jekk tkun taf kif jaħdem l-AI u tkun taf x'għandek tfittex, you could see li huwa AI. Però dak kien qed nuri video lill-ġenitur. Ara, this is the real video, this is AI. Which is the real one? Astenduna. Ma għandekx idea. Ma. Imma. U għat jasal żmien ngħidlek li laqqas niddistingwu r-realtà mal dik fittizja. U 4 ijiem oħra anke pereżempju ġurnalisti daw li jaqraw l-aħbarijiet 4 ijiem oħra jiġu rreplejsjati b'xi AI puppet. Incredibly, Jiena naħseb. Tal-biżemma naħseb jiena. Jien ngħidlek il-dinja kollox tidra, l-bniedem kollox jidra. Il-bniedem kollox jidra, però jien wis nemmen li l-aħja żminijiet tad-dinja kienu post-Second World War. 80s, jiena li naħseb, mhux għax għexthom. 60s qabli. 60s, 70s, 80s.
qabel it-teknoloġija ma ħakmitna. Kien dak iż-żmien fejn ngħidlek Kate fid-disa ntaqgħu ix-xale. Mela. Fid-disa. Ma tiġix, ħadd panċer. Who cares? Bodri, aħna konna ngħidu ħan nintaqgħu pereżempju d-disa ta' filgħaxija Gabbana, antik eżempju, u qegħdin 22 ruħ bir-rota. Jekk ġew xi 10, jekk ġew 22, kieku taħseb laqbu naqbad inċempel, tara fejn hu, min ġie, min ma ġiex. Illum wasaltem 2 minutes wara. Messaġġ. Telefonata. Messaġġ. Il-qazza. Bodri, illum id ngħixu f'dinja kulħadd ansjuż u Jiena li qed nara li qed jasal żmien fejn anke pereżempju ritratti bħalna, sewwa photographers, għad irridu niġu superseded. Hekk naħseb. U anke l-films illum il-ġurnata dinja għandu kun xaħat għadu kemm krea xi film issa xi movie fuq bl-AI kollu. Aw Malta. Nsejt x'inhu s-suġġett insejt. Jalla kux relatat ma' xi qtil fl-antik. Kollu magħmul mill-AI. Timpressjona ruħek illum il-ġurnata, ġifieri 4 ijiem oħra mhux ħadd iddistingwi. X'għad jiġi joħodlok ritratt bħal ma ħadd inti. U tiġi torju li ngħidlek ma nafx, ta. Tal-biżamma. Allora llum kważi ġanni naħseb nibda ngħid. Daw l-affarijiet ġew kreati apposta biex tuma did waters, ġifieri inti dak li qabel konna ngħidu għandi l-provi llum ma jistax ikollok provi. Għax illum anki xi ħadd qalili minn ix-ċert li AI kapaċi jagħmellek raw file. Ostra. Għax inti saftet ta' żmien ilu ritratt biex tipproduċih il-qorti għandek ikun raw mhux JPEG, xi ħaġa hekk għandek ikun kien. Jew kun qabel ma kien hemm ir-raw għax qabel fl-antik. ċet il-negattiva. Il-negattiva storja oħra. Meta ġi digital, jgħajlek you need to submit the original photo. Vodri ikun unedited. Inti tkun taf li unedited għax il-file ikun jider. Eżatt. Għandek il-sajt karmija u tkun taf id-data kollha l-exhibit. Meta data kollha li hemm ġo fiha wieħed li jifhem fil-fotografija jista' jgħidlek eżatt x'hemm mhux m'hemmx bħala meta data fiha. Sewwa. Issa mmaġna li għajt t-tikrijalek dik il-raw file. Mux għalek għatnajlek. Allora inti, issa ġejna f-situazzjoni. Fej torin il-video, torin il-retrat. Illum għadin nitkelmu fuq din il-disclosure. Issa, din il-disclosure li should happen in the next few years, jow sana diħal jow ta' wara. Imma daw jekk ħajmorru hemm barra fuq il-television u ħajajdu isma. Guys, inna 75 sana niblaħ f'sorna bejkom. UFOs u aliens jazistu, għara ħaniftaħ il-hanger ħalli norikom il-UFO, u għandil dal il-jien għara ħireġ biħfidi għalla jitkellem bil-sigaret fħal maġinaħ. Da jgħajdak. Muxek? Ejjaj, ma mux ħanemnu. Muxek. Għax ħanamel jien nitlemmek biex naraħ, u jek naraħ najda papit. Għax il-lum ġejna f-situazzjoni fejn. Circus. Ma natijomx. Circus, ma tafx. Għandek xidea, which is real. Għastaf xin il-realtà għallum. Anyway, Rene, thank you. Thank you, taħintijak. Proset ta' retratti ġbijinax kif battom li dawk il-retratti bellaħtni ġifirina u gazzetta bissan. Dak iż-żmien uploadjajtom f'sita l-Amerika. Ilu dak, again, before social media, zewek. U kien hemm ammont ta' żmien meta t-Google the best UFO photo ever taken. U tamel Google search jitla dan il-retrat tiegħi. Għana jillek, Again, celebrita. UFO means unidentified flying object. ħadd ma tgħid li huwa alien jew hekk. Thank you, Rene. Thank you, Keith. Proset sieħ. Thank you.